Fil-fema ta' 135 akademiku mill-Università ta' Malta, l-introduzzjoni ta' suwiċidju assistitu tal-eutanazja f'Malta ikomplu idajfu s-servizzi ta' kura paljattiva li qalu bħalissa mhumiex biżejjed. Żidu jgħidu li minflok il-Gvern għandu jsaħħaħ is-servizzi ta' kura paljattiva u jiġu evitati trattamenti mediċi bla bżonn. Skontom dak propost jinkludi kemm suwiċidju assistit fejn il-persuna tagħmel l-att finali li wassal għal-mewta kif ukoll l-eutanasja fejn l-att finali jitwettaq minn persuna oħra. F'position paper l-akademiċi argumentaw li dawn l-għażliet mhumiex iġġustifikati għaliex qalu li l-appoġġ mediku, emozjonali, soċjali u spiritwali mmod li l-pazjenti fl-aħħar ta' ħajjithom jistgħu jindirizzaw b'mod effettiv l-uġġieħ u tbatija. L-akademiċi huma tal-fehma wkoll li dak proposti poġġi f'riskju lil persuni vulnerabbli, l-aktar dawk li jistgħu jħossuhom ta' pis fuq ħaddieħor. Qalu wkoll li kemm il-darba dak propost jidħol fil-liġi ikun ta' tfixkil għad-dritt fundamentali għal ħajja li jintqal il-liġijiet għandhom l-obbligu jipproteġu. B'reazzjoni għall-argument li s-suwiċidju assistitu l-eutanasja huma espressjoni ta' awtonomija personali, l-akademiċi enfasizzaw li l-awtonomija qatt mejji assoluta. Esprimew ukoll tħassib li d-dritt għal oġġezzjoni tal-kuxjenza se jiddajjef jekk il-professjonisti ser ikunu obbligati jirreferu lil pazjenti għand oħrajn li lesti jaċċettaw it-talba tagħhom għas-suwiċidju assistit jew l-eutanasja. L-akademiċi urew tħassib ukoll li l-mewt b'eutanasja volontarja assistita tista' tiġi rreġistrata bħala mewta naturali għaliex qalu li dan iwassal għal nuqqas ta' trasparenza u kontabilità.